B'investiment ta' €350,000, ir-residenza u l-isptar għall-anzjani San Vincenz de Paul issa għandu pixxina terapewtika. Din iż-żona fejn il-pixxina terapewtika fiha daqs minn 180 metru kwadru u tinkludi 3 pixxini li fihom aktar minn 120 metru kubu ta' ilma, flimkien ma' ġim ta' aktar minn 200 metru kwadru. Din iż-żona f'San Vincenz se toffri servizzi ta' terapija fl-ilma u fiżjoterapija fost oħrajn. Din il-pixxina tindirizza l-bżonnijiet differenti tal-anzjani biex isostnu l-anzjanità attiva f'ambjent li jiffavorixxi anke l-kundizzjoni tad-demenzja. Karl Spiteri li jħossib il-psikoterapija ġewwa San Vincenz de Paul spjega li meta ġie biex isir l-disinjar tal-pixxina, il-periti ikkonsultaw lill-esperti tekniċi biex jiddiskutu l-aċċessibilità fosthom ir-rampi li waslu għall-pixxina, ir-railings, il-liċenzja kif ukoll it-taħriġ li sar il-ħaddiema li se jassistu lir-residenti. Bħala training ġi professor minn barra, professor Johan Lambek li kien wieħed mill-pjonieri tal-hydrotherapy ġew fis-sens internazzjonalment. Waqqaf bosta pools barra minn Malta, l-Indja, Switzerland, he was one of the top people in the area. U bażikament ġi trejnjat id-dipartiment kollu. Fid-dipartiment hawnhekk ħajkunu qed jaħdmu 3 terapisti u physiotherapy assistant u ħajkunu qed jaħdmu fiż-żewġ pools. Waqt l-inaugurazzjoni ta' din il-pixxina, il-kap eżekuttiv ta' San Vincenz de Paul, Dr. Josien Kutajjar, spjegat li l-introduzzjoni ta' servizzi alternattivi bħal dawn jollu l-livell ta' saħħa mentali, psikoloġika u fiżika ta' residenti. Il-Ministru għall-Anzjani u l-Anzjanità Attiva Michael Farrugia għal l-iskop ta' din il-pixxina u għal l-anzjani jingħataw kura holistika ta' kwalità. It-tip ta' infrastruttura illi saret il-materjal użat huwa maħsub speċifiku għal persuni illi huma anzjani. In-nefqa ta' €350,000 għal servizz terapeutiku li se jkompli komplementa is-servizz ta' fiżjoterapija u occupational therapy ġewwa ir-residenza San Vincenz.